Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija sejjaħ il-proġetti infrastrutturali li saru qegħdin isiru f'pajjiżna bħala faqar ta' proġetti. Il-faqar tal-proġetti infrastrutturali tal-Gvern mingħajr pjan fl-aħħar 6 snin. Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kompla jikkritika l-proġetti infrastrutturali li qegħdin isiru f'pajjiżna, fosthom il-bini ta' ċentri tas-saħħa ġodda, il-bini ta' skel ġodda u proġetti fit-toroq ta' pajjiżna bħal dak tal-Junction tal-Marsa. Saħansitra Delija qalilna li l-ebda proġett li wettaq dan il-Gvern ma tista' tqabblu ma' proġetti li saru fi żmien gvernijiet nazzjonalisti bħal dak tal-Isptar Mater Dei li dam 17-il sena biex inbena u sewa triplu ta' dak li kellu jiswa. Illi ma kienx hemm imqar proġett wieħed meta tqabblu mal-25 sena ta' proġetti infrastrutturali li bidlu wiċċ Malta. One News staqsa wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni semmi proġett infrastrutturali wieħed li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fid-dokument ta' qabel il-budget. Iżda anki jekk kellu d-dokument qudiemu, Delija ma kienx jaf isemmi proposta waħda. X'qed tipproponi f'dan il-qasam inti? Diversità Tista' tieni eżempju infrastrutturali u fil-press conference illi nkunu qed nagħmlu fuq dik il-materja. Nistax tiġibnilhom xi proġetti. Mistoqsijiet kollha fir-rigward. Grazzi ħafna. Anke jekk indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar id-dokument ta' qabel il-budget, Adrian Delija ma kienx jaf wieġeb lanqas mistoqsijiet bażiċi. Fosthom b'kemm se tikber l-ekonomija bil-miżuri li qal li qed jipproponi. Qalilna biss. B'dawn il-miżuri it-tkabbir ikun totali, ikun life changing. Maqbud fuq sew waħda, Adrian Delija qal li se jibda juża riga differenti biex ikejjel it-tkabbir ekonomiku li bih titkejjel kull ekonomija fid-dinja. B'dawn il-miżuri li qed tipproponu intom, l-ekonomija kemm tikber fis-sena? 3%, 4%? Aħna maħniex qed nitkellmu biss fuq it-tkabbir imkejjel b'dik ir-riga. It-tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna fl-aħħar snin l-akbar tkabbir fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea wassal biex il-Gvern se jdaħħal bosta skemi u inizjattivi ġodda li kienu ta' spalla għall familji Maltin. Fosthom iċ-Child Care b'xejn, is-servizz ta' trasport b'xejn għall-istudenti kollha u mediċini ġodda għall pazjenti bil-kanċer. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.